Inti mort minn isma' mhux se nitlu għall-politika għal tħanna fil-politika. Kate, isma' jena naħseb għan nidħol Prim Ministru. Kate kienet all along la branzetta miegħi ħanuża dil-kelma fis-sens b'diskussjonijiet twal u ġranet fejn bdejna u ngħidu iva u ngħidu le u ngħidu iva ngħidu le u diskussjoni. Finalment Kate għandha raġunament bħal tiegħek. Tek tibda tkant hemmhekk. Kate kienet temmen u għada temmen sal-lum, isma' jekk jiġi mument f'ħajtek fejn inti trid tagħmel għażla bejn li toqgħod komdu d-dar jew li tipprova tagħmel xi ħaġa anke jekk sa tħallas prezz, jekk dik xi ħaġa hija tajba għamilha. Hekk l-atteġġament. Dak kien il-raġunament tagħha. U qatt ma fixklitni, anzi inkoraġġietni u mhux tal-li inkoraġġietni u illi għall-ħares ma kien iċċi. Għax jiena tul il-vjaġġ politiku tiegħi kien hemm perjodu twil ta' żmien meta jiena kont assenti mid-dar. It-trobbija ta' 3 tfal tagħna għall-grazzja t'Alla kienet trobbija f'idejha. Li kienet tuħu ħsieb l-affarijiet tad-dar, apparti li mbagħad meta jiena sirt Ministru u eventwalment iktar u iktar meta sirt Prim Ministru, bdiet tipparteċipa fl-attivitajiet politiċi u daqqa torganizza ħaġa u daqqa tuħu oħra u daqqa ħaġa u daqqa oħra, ġifieri l-impenn tagħha kiber ukoll. U aħna ma kenniex nofsu żana nies iduru ma sajna, ġifieri kienet tieħu ħsieb tal-affarijiet kollha. Il-familja soffrit f'dan il-punt? Soffrit fl-assenza tiegħi u f'ċertu momenti fl-assenza ftit ta' Kate, fis-sens li kif kont qed ngħidlek qabel kien hemm momenti fil-ħajja tagħhom iggradwat it-tifla, gradwat tifel, sar avukat, saret meta aħna ma konniex hemm. Ma kontux hemm ma konniex hemm tul il-proċess jew għall-gradwazzjoni? Tul il-proċess fis-sens. Ikun hemm ma kontux preżenti. Ftit eżempju. Ġejjin l-eżamijiet. Ġifieri inti tista' timmaġina għall-familja, għall-koppja, għall-missieru l-om li għandhom dat tfal. Sa jgħodu għall-eżamijiet, ġejjin l-eżamijiet f'parti importanti f'ħajjithom. Jekk tiġihom tajba, daw sa jfasslu l-futur tagħhom. Waħed biex isir avukat, jgħid fl-ewwel sena, fit-tieni sena, fit-tielet sena, sej il-diffikultajiet. Ġejjin perjodu ta' xahar, 4 ġimgħat, 5 ġimgħat meta dat tfal li jkunu saru ġuventur inalqu ġo l-istudju ta' qed jistudjaw, qed tieħu ħsiebhom etc. F'dak il-momenti għal raġunijiet differenti daqqa ma konniex hemm preżenti il-ħin kollu. Jien nitkellem għalija, Kate kienet hemm. Kienet ħafna iktar preżenti. Kienet ħafna iktar preżenti. Dispjaċir? Id-dispjaċiru, dal-prezz li tħallas meta ħalli niftem, għaxina marriġ dal-programmi servi biex jaqta' għal-pinnis mill-li jidħol fil-politika. Il-politika hija l-iktar strument b'saħħtu, li kapaċi jġib bidla. Nippruvaw ngħidu għat-tajjeb. Mhux dejjem. Imma hija bidla. M'hawnx strument ieħor aqwa minnu. Jiġifieri meta niftakar il-liġijiet li għaddejt jien bħala Ministru għall-Politika Soċjali, il-bidla straordinarja li ġabu fil-soċjetà tagħna, mhux jien biss poġġejta ħażin. Il-bidliet kbar li ġraw f'pajjiżna. Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Issa di waħida di ġabet taqliba enormi f'dal pajjiż. Jien kelli x-xorti u l-unur li nibdija dik it-triq, Edi Fejn Akademi kellu l-unur kbir li jinnegozja biex iġibna għal dak il-punt. Imma aħna tħanna fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju 2004. Meta jiena kontili Prim Ministru 4 ġimgħat, jien ħadd irridni minn Edi fil-bidu ta' triq tagħna biex inġibu dil-bidla fil-pajjiż. Di ħanaslu għalja l-Ewropa ovvjament hija kapitlu importanti. Issa niġu għalija għax mbagħad hemm id-dħul tal-euro wkoll. Imma ħalli dik għalissa. Il-punt li rid kont qed nagħmlu ma rridx nitilfu dal-argument, illi l-politika toffri dan. M'hawn xejn iżjed li offri da. U allura m'għandniex inħarsu lejha bħala xi ħaġa negattiva, ħażina. Issa, iktar kemm bħal kollox, iktar kemm titla' fis-sellun tal-ġerarkija tal-politika, iktar issir domanda, iktar ikun hemm pressjoni fuq ħajtek personali, fuq il-familja, fuq it-tfal. Mela, tlaqna?